Niġerjan ta' 21 sena nżamm taħt arrest wara li nstab fil-pussess ta' 3.5 kg kannabis. Fil-qort instama kif iż-żagħżugħ inqabad mill-uffiċjali ta' dwana fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta hekk kif niżel pajjiżna minn titjira li kienet ġejja minn Ruma. Filwaqt li d-difiża ma talbitx għall-ħelsien mill-arrest hija lanqas ma kkontestat it-talba għall-ifriżar tal-assi. Il-każ mistenni jkompli jinstema' quddiem il-Maġistrat Doreen Clark fis-7 ta' Jannar tal-2019. Raġel 40 sena nżamm arrestat fuq akkużi li pprova jisraq id-diesel minn trakk fiż-Żejtun. Il-każ allegatament seħħa l-ħabta tas-9:30 ta' filgħodu fil-lejl ta' bejn il-ġimgħa u s-Sibt li għadda, meta t-trakk kien wieqaf fi triq il-Labor. Huwa kien ukoll akkużat li kiser il-kundizzjonijiet tal-ħelsien mill-arrest imposti fuqu brabta ma' każ ieħor hekk kif ma kellux joħroġ barra matul il-lejl. Charles Farrugia ta' 40 sena Malti mwielet l-Ingilterra u joqgħod ħażabbar ċaħat l-akkużi. Il-prosekuzzjoni mmexxija mill-Ispettur Rodri Kattart talbet lil qorti preseduta mill-Maġistrat Neville Camilleri biex titratta lil Farrugia bħala reċidiv. Albaniż se jiġi deportat u raġel mill-Gambja nżamm arrestat wara li nqabdu b'dokumenti folot. Iż-żagħżugħ Albaniż ta' 25 sena nata sentenza ta' 18-il xahar priġunerija sospiżi għal 3 snin wara li tressaq il-qorti akkużat li ffalsifika 3 dokumenti Taljani sabiex ikun jista' jivvjaġġa lejn ir-Renju Unit b'tama ta' ħajja aħjar. Filwaqt li l-barrani ammetta l-akkużi miġjuba kontrih u stqar li wettaq żballu kellu jpatti ta' emilu. Jidher li l-Albaniż ammetta mal-Pulizija sa mill-bidu li xtara 3 dokumenti falsifikati minn pajjiżu għal valur ta' 1200 euro sabiex ikun jista' jivvjaġġa lejn Manchester. Intant f'każ separat, ir-raġel ta' 38 sena mill-Gambja inżamm taħt arrest wara li tressaq il-qorti fuq akkużi simili. Minkejja li ċaħat l-akkużi miġjuba kontrih u ma talabx għal ħelsien mill-arrest.